Presepju li juri li l-bambin twieled fostna u għandu jdejh miftuħ għal kulħadd. Hekk qalulna l-artist Jesmond Mikallef u l-presepist Noel Vidal dwar presepju ġdid li qed jikkumplimenta l-Knisja ta' Ġisu fir-Rabat f'dawn iż-żminijiet ta' festi u li ħadmu fuqu huma stess. Għandu ħafna sinifikat ġa fih. Kif qed taraw għandu il-bieb quddiem-lar li huwa miftuħ għal kulħadd. Għandu partikolarità oħra sabiħa, għandu dera minn ġolar li tidher il-bieb tal-imdina. Jiġifieri il-bambin qiegħed viċin tagħna. Il-bambin ukoll qiegħed ma' qalb San Giuseppe. Il-presepist Noel Vidal kompla jispjegalna kif dan il-presepju fil-qalb tas-Santwarju ta' Ġisu għandu elementi li għatu laqta partikolari għal Giuseppini Rabtin u jitfadawl fuq l-imħabba u l-ozza tal-qaddis maħbub, San Giuseppe. Għandek il-fratell li jirrappreżenta l-anġlu li qed jagħti l-bxarat tajba kull min għaddej midlam li jkun irtifittex il-Ġesu Kristu li anka jirrappreżenta lilna l-koll li aħna fl-aħħar mill-aħħar aħna responsabbli biex inkunu ta' dawla l-ħadd ieħor. Kif ukoll għandek il-San Giuseppe li fis-skitt tiegħu patern ħabb proteġa u anka oss il-Ġesu Bambin. Jesmond temm jgħid li jieħu gost jara li l-interess fit-tradizzjoni tal-presepju għadha b'saħħitha u rrakkonta magħna kif f'Novembru li għadda saħansitra ngħata l-opportunità mid-Direttorat tal-Kultura sabiex jeżebixxi x-xogħol tiegħu fl-Amerka fejn stqarr li ġie apprezzat ferm. Tlajna jiena u żewġ parteċipanti oħra nesebixxu permanentament presepju li kien qiegħed għall-wirja hawnhekk u tlajna tlieta l-Amerika. Kienet esperjenza sabiħa, tlajna narmawh, faħruna ħafna, irridu jitgħallmu l-Amerikani kif jagħmlu l-presepju.